ليسم تاع المسير وتاع البن وتاع السبيريتو سانتو امين نلقاكم مسستي على دين الاخر ريفلسيوني على دين الجماعة زرشيتسي اي اون تطلبوا المولياتين ادون تاع السبيريتو تياو باش فيرامنت الكلمه اللي سيدي نسمعو تخلي الفروت في القلب تاعنا وفروت اللي يبقى مش بس فروت تاع المومنت مسير هانين يطلبك من القلب اتينا السبيريتو سانتو على دار بوهرة ايا سبيرتو سانتو ايا بالانترسيوني قوية تالقلب المكولاتا تا ماريا الى روسا محبوبة تيك نطلبك سبيرتو قديس بش انت تمانيفستا لي لك نفسك في دان المومنت وقت الشاندير تالكلمة مس القلوب فيا القلوب اعطي الدولة اعطي القوة تيك نفدا دا المومنت مريومنا تحت الهرسن تيك سنماليك ماريا بالغراتسيا مملية المولي ميك مبيرك انتي فوسط النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسو اديسا ماريو مالا تلوبالينا متبين اسا وفسيا تالموتانا امن سان جوزيب وسان فرانجيسك اطلبوا علينا Ek esisti matul din il-ġimgħa minna mixja bil-mod il-mod b'enfasi illi neħtlu fil-lejl bdejna minn Nikodemu illi daħal fil-lejl mar jiltaqa' ma' Ġesu u rajna d-diversi lili li aħna nistgħu ngħaddu minnhom fil-ħajja tagħna fuq livelli differenti. Imbagħad rajna l-risposta ta' Ġesu mhijiex risposta kosmetika, Ġesu jitlob minna bidla sħiħa li nsiru nies ġodda fit-terminoloġija ta' Ġesu stess jeħtieġ li nitwildu mill-ġdid. U rajna li propju nittwildu mill-ġdid meta nifokaw fuq l-imħabba tal-Alla lejna u mhux fuq l-jieli fuq id-nub tagħna u dan meta naċċettawh bil-qawwa kollha mbagħad l-imħabba tal-Alla lejna s-salvazzjoni ġabinna Ġesu aħna l-insara nagħmluha filma mudija din il-ħaġa. Imbagħad tiżisti l-bieraħ kif ilkoll nafu dħalna f'dal-għeluq dovut għall-pandemija u komplejna daqsxejn b'enfasi differenti. Ifukajna fuq il-persuna ta' San Giuseppe illi bħala persuna ġdida San Giuseppe fit-talb tiegħu fil-lejl tiegħu Giuseppe jisma. Jisma l-vuċi tal-Alla. Il-bżonn illi fil-lili tagħna meta aħna nsiru nies ġodda aħna nisimgħu lill-Alla. Fost ħafna vuċijiet oħrajn u rajna l-bżonn nisimgħu il-mulejmu speċjali fil-kelma tiegħu u rajna l-kelma tiegħu fil-familja b'mod partikolari. Li niskopru l-familja bħala il-komunità nisranija, il-knisja tad-dar u fija nitolbu fl-imkien bil-qawwa tal-kelma. Illum se nagħlqu b'aspett ieħor li jmiss anke San Giuseppe li kompli jibni mal-jedna l-bieraħ, neħtlu f'San Giuseppe daqsxejn ftit aktar tard, imma ħan jieħdu bħala tema riflessjoni tagħna propju il-bżonn li aħna nafdaw f'Ġesu. Bħala ulid. Tam Paul fil-tartija Galatini jgħidilna li Alla bat l-Ispirtu fina jgħajjad Abba Missier. Abba Missier. U l-karakteristika propja vera tal-ulid dawk li jgħajtu l-Alla b'missieru għax twildu mill-ġdid u daħlu ulid fi Kristu allura jieħdu fl-atteġġament tal-fiduċja. Li aħna nemnu u l-fiduċa għadżisti għandna bżonna ħafna fil-kuntest tal-pandemija għaliex il-fiduċja hija l-vaċċin għall-biża'. Aħna wkoll qegħdin bil-mod il-mod nħadna jew qed naspiraw li nieħdu l-vaċċin għall-coronavirus għall-COVID-19. Imma l-vaċċin għall-biża' huwa l-fiduċja f'Alla SSTA. Il-biża tiġi trasformata fiduċja meta aħna nitwildu mill-ġdid mill-ilma u l-ispirtu nsiru nies ġodda ngħixu l-mamudija l-orjentament fundamentali tagħna fi relazzjoni tagħna ma' Alla jiġi mmarkat bil-fiduċja. Nixtieq nirrealizzaw eżisti li l-fiduċja hija aktar profonda mill-fidi. Isimgħu daqsxejn xejt San Ġagbu. Int temmen li Alla huwa wieħed u tagħmel sew, temmen.
il-fidi. Imma smaw xie kompli jiġagbu. U dan ix-xjati l-ukoll jemnuh u jitredu. Aħna nitredu ma tiqabadna l-Parkinsons, eżisti jiex aktarx fil-mixċa taħja tagħna. Imma hawnhekk qed jgħidilna San Ġagbu li x-xitan ukoll jemmen. Naħdux bi kbira x-xitan jemmen, x-xitan jemmen San Ġagbu jgħid, inti emmen li Alla huwa wieħed u tagħmel sew, u x-xjati ukoll jemnuh u jitredu. Iġifieri jekk jiena sempliċiment nemmen bħalma ngħid il-kredu, jiena nemmen f'Alla wieħed, eċetera. Jiena nemmen li jeżisti Alla, jiena nemmen li Ġesù li bent Alla li sal bniedem, jiena nemmen li Ġesù għas-Salvatur, imma jekk nemmen u ma nafdaħx. Nixtiekom trializzaw eżisti jgħi, immaġinaw dal-eżempju li kieku inti temmen f'tabib u tgħid dan vera huwa tajjeb dat-tabib. Imbagħad tiġi bżonnu inti, imma ma tafdaħx ma tmurx. Tista' tkun tkellimt ħafna dwaru, tista' tkun irreklamajtu qed tinisu marru għandu, imma meta tiġi inta ssirna, ħatmur għandu int se tafdaħ bil-ħajja tiegħek, bil-ħajja ta' wliedek, bil-ħajja ta' martek, bil-ħajja ta' żewġek se tafdaħ, għax aħna fuq Ġesù eżisti nistgħu nkunu hekk. Nistgħu nitkellmu ħafna minn Kristu, ngħidu li aħna nsara ibda minna saċerdoti. Imma meta niġu għaddunkwe. Meta niġu għassiju n-no, meta niġu għassiju n-no għal-moment ta' issa, il-moment tal-prova huwa issa, il-pandemija li għedin fija. Aħna għankunu mbuttati m-mexxija mill-bisa, jew mill-fiduċja, eżisti jgħi. Li jinti temmen f'Alla u ma tafdaħx, hija dawa tan-nisrani. Hawn min jidgħal bil-ħaq. U hawn min jagħmel ħaq minn Alla b'mod ieħor. Billi jiġġudika jagħmel ħaq lil Alla li jint mhux ta' min jafdak. Aw min jidaj bil-ħaq, aw min jidaj u ħafna minna nidaw din id-dawa, u forsi qajla nqerruha, innuqqas ta' fiduċja f'Alla. Li ma nafdawx. Għax wara nuqqas ta' fiduċja hemm ġudizzju fuq Alla. U l-ġudizzju fuq Alla huwa li mhuwiex tajjeb, u għalhekk m'hemmx jew mhuwiex qawwi jew mhux ta' min jafdaħ. Wara n-nuqqas ta' fiduċja, mis sempliċiment biża tagħna eżisti jgħi, n-nuqqas ta' fiduċja. Hemm ġudizzju lil bniedem iġor fil-qalb tiegħu fuq Alla. Min joħorġu bid-dawl, min joħorġu bil-gar, min joħorġu bil-protesta, l-indifferenza, tlabtek ma smajtniex daqshekk quddies, għattajna l-karti. Araw kemm għandna ġudizzju fuq Alla eżisti jgħi. Hija interessanti li l-Knisja fit-tagħlim tagħha fuq dak li aħna ngħidulu d-dnub oriġinali, jiġifieri l-oriġini tad-dnub, id-dnub takru kif spjegajna matul eżerċizzi l-ħamar tal-li Alla ma jibqax fiċ-ċentru mhux il-viżjoni tagħna fil-ħajja tagħna. Interessanti, ħafna drabi kun ngħidilkom x'kien id-dnub oriġinali, u morru li Adam u Eva u ngħidu dawn ma bdewx il-Alla, Alla għallhom tiklux minn dik il-frotta, kuru minn kollox barra minn dik u dawn ma bdewx il-kmand u kilwa. Però fil-verità, id-dnub oriġinali hemm xi ħaġa iktar profonda mid-diżubidjenza. U din mhux ħaninventa jiena. Il-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika number 397 li jgħid hekk. Il-bniedem imġarrab mix-xitan ħallat intemm f'qalbu il-fiduċja li kellu fil-ħalliq tiegħu. Abbuża mill-libertà tiegħu u mobdix il-kmandament Alla. Mela il-qalba tal-dnub oriġinali mhijiex id-diżubidjenza. Hija li fil-qalb tagħna tmut il-fiduċja f'Alla. Imbagħad frott ta' hekk li l-bniedem ma jobdix. Meta jitlef il-fiduċja fih, mela x-xitan primarjament it-tentazzjoni tiegħu mhux biex aħna ma nobdux dak il-mulejrit minna, imma biex aħna ma nafdawx l-Alla. Dik hija t-tentazzjoni ta' Satana. U jekk ma tafdax l-Alla ma tafda lilek innifsek u ma tafda l-oħrajn. Ċerti persuni jaslu biex jafdaw l-għadu tagħhom. Per eżempju, min ma jafdax l-Alla l-mur jaqra xortih, għanti s-saħħara jagħmel l-okkult, fortune teller, li wara dawn l-affarijiet hemm doża qawwija ta' okkult u relazzjonijiet ma' spirti ħżin. Inti qed tafda f'idej l-għadu tiegħek li xitan. Min ma jafdax l-Alla jispiċċa jafda l-għadu tiegħu saħansitra, jew lilu nnifsu, eżisti jgħi. Issimgħu għamel ġdid, ħadd tkun ċara f'qalbna ġdija l-ruq, l-ruq ta' dnub hija li aħna nifqu nafdaw il-mulej
il-bniedem imġerrab mix-xitan ħalla hija qwija l-espressjoni hija tintem f'qalbu, it's no joke. Tmut qiegħda il-fiduċja li kellu fil-ħallieq. Għaliex il-fiduċja mietet abbuża mill-libertà tiegħu u mobdiex il-kmandament Alla. Dan kien l-ewwel dnub tal-bniedem, jgħid il-Katekiżmu. Kull dnub li ġi wara huwa qatt ta' diżubidjenza lejn Alla u nuqqas ta' fiduċja fit-tiba tiegħu. Iżistijaj, kemm għandna bżonn illi jekk aħna nitwildu mill-ġdid. Il-kelma għajt tfisser passaġġ. Ġesù għamel passaġġ mill-mewt għall-ħajja. Fil-mamudija aħna nagħmlu l-passaġġ, il-passaġġ mill-jasar ta' dnub għall-libertà, minn il-sira bbażata fuq il-biża għal ulit Alla bbażata fuq il-fiduċja f'Alla. Din nixtieqkom tifhmuha, ix-xitan, it-tentazzjoni l-ikbar waħda tiegħu li ġelek mhux li temmen li Alla ma jeżistix, imma li ma tafdaħx id-dawa tan-nisran. U kemm għandna bżonn jekk iridu nitwildu mill-ġdid, jekk iridu nwieġbu għal dis-sejħa, Ġesù qed jitlobna bidla radikali. Inna ngħiduha l-Kristjaneżmu huwa bidla radikali mhuwiex nirtukjaw lilna nfusna. Eżistijaj, il-mulej jitlob bidla bil-qawwa tiegħu mhux bil-qawwa tagħna. Għalhekk jagħtina l-Ispirtu Santu. Ġesù qalilna meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu intom tiġifu l-qawwa. Il-qawwa li noħroġ minn dan il-ġudizzju li għandi fuq Alla, li niġġudika lil Alla bl-istorja ta' ħajti, li Alla ma jħobbnix, allura mhux ta' min jafdaħ, għax kieku jħobbni ma jippermettix dawn l-affarijiet, għalli mulejna f'dak bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek, bil-qawwa tal-Ispirtu li jikkonvinċini li jiena iben u iben maħbub minn kieħ ċirkostanzi. Ħafna drabi jsistieħi aħna anke iż-żmien tal-pandemija għajjem fina din il-mistoqsija. Kun onesti, il-mistoqsija ta' fejn hu Alla f'dan kollu? Fejn il-qawwa ta' Alla f'dan kollu? Fejn it-tjubija ta' Alla f'dan kollu? Tant nies imutu, tant restrizzjonijiet ta' ċirkostanzi. U importanti ħafna jsistieħi għaliex propju din tista' tkun hawnhekk f'dan il-mument fejn uħut minna xitan jizra dill-isfiduċja lejn Alla. U ħafna drabi, iġena naraw l-Alla mill-għajnejn ta' ċirkostanzi tal-ħajja. U mhux naraw ċirkostanzi mill-għajnejn ta' Alla. Il-bniedem li jitwilet mill-ġdid ma jarax l-Alla fid-daw ta' ċirkostanzi tiegħu. Jekk kollox imur tajjeb Alla jħobni, jekk kollox imur ħażin Alla ma jħobnix. Il-Alla naraħ mill-ċirkostanzi. Min jitwilet mill-ġdid mill-ilma u mill-ispirtu, min qed jgħix ir-radikalità tal-mamudija, bil-maqlub. Huwa ċirkustanzi għarhom mid-dawl ta' Alla. Esistiej. U mhux jiġġudika lil Alla skont iċ-ċirkustanzi, ma jiġġudika ċ-ċirkustanzi skont id-dawl ta' Alla. U qed missalmi jdinna fid-dawl tiegħek u Alla aħna naraw id-dawl. Issa f'dan kollu, nixtieq li nifhmu ftit fid-dawl tal-kelma ta' Alla. Biex anka il-fiduċja tagħna falla mhux hekk flajru. Imma niħtlu fl-erf divin, fl-erf tal-Ispirtu, l-erf tal-kelma, għax min jitwilet mill-ġdid ma jirġinax bil-loġika umana li għafem f'dak ruxedna l-biraf San Giuseppe, ħaddem moħħu d-deċida, però bat metalla intervjena biddel id-deċiżjoni. Hekk illum qegħdin nibnu fuq il-biraħ u naraw għall-fiduċja ta' Giuseppe u naraw ftit ieħor kif toħroġ eżistijaj. Imma qudiem dan il-ġudizzju li aħna nġorru fuq Alla fil-qalb tagħna, jekk Alla huwa qawwi, għax ma jaqbadx jutqim il-pandemija f'daqqa. Jekk Alla huwa qawwi għalfejn jippermetti dal-ħażen, nixtiequkom nirrealizzaw illi fil-kelma ta' Alla, il-qawwa ta' Alla timmanifesta lilha nfisha bit-tliet modi. Il-mulej jista' jur il-qawwa tiegħu jew billi jżomm il-ħażen billi jiġri. Hija omnipotenza tal-Alla li tippreveni il-ħażen billi jiġri. Bħal ma ġara mal-Madonna, l-Immakulata jsistijaj, kienet protetta mwafqa bi grazzja partikolari. Alla jista' jżomm il-ħażen billi jiġri. Imbagħad it-tieni mod kif il-mulej juri l-qawwa tiegħu, bil-meta jippermetti il-ħażen jista' joħroġna minnu.
mirakli, fejqan, interventi talla, eżistijaj. Rajna tant fihom fil-kelma talla, fil-Vanġelu. Il-Bibja jekk tneħħilha l-interventi talla li jeħles il-bniedem il-ħażen tista' tarmiha l-barra, ma tibqax Bibja. Imbagħad hemm it-tielet mod kif Alla jur il-qawwa tiegħu. Li mhuwiex li jżomm il-ħaġem milli jiġri jew jekk jiġri joħroġna minnu, imma t-tielet mod li huwa mod profond tal-qawwa t'Alla huwa dan illi Alla mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. Dik hija manifestazzjoni qawwija tal-omnipotenza ta' Alla li jista' kollox. Għaliex Alla jista' kollox mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. Din kien affermazzjoni qawwija ta' Sant'Augustin eżisti jgħid. Issimgħu xejn. Għax Alla li jista' kollox u li hu ta' tiba bl-qies ma kien se jħalli qatt li jkun hemm xi deni fl-emejjel tiegħu, jiġifieri fil-ħolqien, kieku ma kienx se tagħmlu tajjeb li joħroġ il-ġid mid-deni innifsu. Alla x'huwa setan u tajjeb joħroġ il-ġid mid-deni innifsu. Aħna bil-Malti għandna qawlijiet mill-wart joħroġ ix-xewk, mhix no? Alla joħroġ il-ġid mid-deni. U kemm għandna bżonn eżistijej. San Pawl jgħidilna fil-Literatur Rumani biex aħna nibdlu l-mentalità tagħna l-mod kif nirraġunaw naħsbu. Għalhekk għandna bżonn nitolbu bil-kelma t'Alla dak li rajna l-bieraħ. Nisimgħu l-kelma li titrasforma l-moħħ. Ftakru xedna l-bieraħ dak li tisma' taħseb li taħseb tħoss kif tħoss taġixxi. Aħna jekk nisimgħu mhux il-kelma t'Alla, ftakru xedna l-bieraħ. Noħolqu viżjoni t'Alla kif naħsbu aħna. U flok il-bniedem magħruf ix-xbija t'Alla, il-bniedem joħloq il-Alla fix-xbija tiegħu. U xi drabi aħna jekk nagħmlu, noħolqu l-Alla fix-xbija tagħna, u għalhekk niġġudikaw il-Alla. Meta niġġudikaw il-Alla fil-verità niġġudikaw lil nfusna inkunu qegħdin. M'għandx jinniklu f'dal punt imma. Ma jiġu nirrealizzaw illi l-qawwa t'Alla tista' tur il-nfisha billi l-mulej jiżomm il-ħażen milli jiġri, billi joħroġna mill-ħażen jew billi mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. Anka dan iż-żmien tal-pandemija eżistijaj. Għandna bżonn nemlu til-ħaġa. Lill-mulej minn tal-ħażen joħroġ it-tajjeb. Santa Katarin ta' Siena, il-dawk li kienu jiskandalizzaw ruhom li joħduha kontra Alla quddiem id-deni li jiġrilhom kienet tgħidilhom hekk. U forsi tħawadna meta nisimgħu l-qaddisinijiet tkellmu b'dal mod. Però huma n-nies li twildu mill-ġdid mill-ilma u mill-ispirtu. Kienet tgħid hekk Katarina. Kollox jiġi mill-imħabba. Kollox. Kollox huwa s-salvazzjoni tal-bniedem. Alla xejn ma jagħmel ħlief għal dan il-għan. U dan huwa tafidi kbira. Jekk ma nibdlux il-mentalità tagħna, jekk ma nikkonvertux fil-verità, fil-fond ta' qalbna, ma nibdlux il-mod kif nirraġunaw bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ibbażata fuq il-kelma t'Alla, aħna ma niskoprux l-imħabba t'Alla anke fl-iktar momenti diffiċli fil-ħajja tagħna. Għax il-Alla impoġġuh kif noħolu aħna. Mulej in suppost qed tagħmel hekk. Min tix tagħmel hekk, tista' tagħmel hekk, la min tix tagħmelha li ma tħobbniex. Eżistijaj. Mentri aħna biex nitwildu mill-ġdid, parti mill-proċess ta' twelid mill-ġdid huwa t-tġdid tal-moħħ li jgħid San Pawl. Mose għamel talba lill-Alla li jintolqotna ħafna. Darba għallu hekk. Jekk jien ta' sow sibt ħnina qudiemek, għallimni traqatek biex narfek u nsib ħnina qudiemek. Għallimni traqatek. Kemm nitolbu ilu l-mulej din il-ħaġa? Aħna għandna ġudizzju fuq Alla. Immissek għamiltek, jien ma jistħoq li xek, familti ma kienx jistħoq ilha hekk, binti ma jistħoq li xek. L-inna wara li nilmu tant fil-Knisja, l-inna ġara hekk. Għallimni traqatek mulej. Il-bniedem li twelet mill-ġdid. Għallimni traqatek. Mhux jiena ngħidlek it-toroq. Għallimhomli. Fil-Bibja, fl-istorja tal-poplu Ludi, insibu perjodu partikolari li huwa ċarissimu għal minnu miħla tal-kelma t'Alla, għal minn li ħanidu ftit kliem mod sempliċi biex niftiehem. Kif il-mulej għandna ġrajiet kif il-mulej mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. U din hija l-qawwa tiegħu.
Ixi drabi ma toġobniġ din it-triq ta'alla, imma kien mulej fl-ftiru jażel din it-triq, għandna bżonn ftit mintawn biex jurasna, eżisti l-kol kemm aħna. Mod partikolari din subuha fil-kelma ta'alla f'dak li ngħidulu l-perudu tal-eżilju tal-Babilonja. X'kien? Il-poplu Ludi eżistiej, wara li Alla ħelsu mill-jasar tal-Eġittu, tiftakru għall-istorja jew rajtuha jew għax rajtuha f'xi film tat-televixin. Meta Alla ħeles il-poplu permezz ta' Mosè mill-jasar tal-Eġittu, imbagħad għaddej mid-deżert, jagħtih l-art imwieda, jistabrixxilu nnifsu, dan il-poplu jagħmel tliet nubiet partikolari. Din kien il-poplu tal-Alla. U tliet nubiet tiegħu kienu wan l-idolatrija, kien beda jadura mhux l-Alla vera, imma l-Alla tal-ġnus ta' madwar mod partikolari l-Alla bal. It-tieni dnub tiegħu kien l-alleanza politika, flok jafdal lill-Alla beda jafdal politiċi ta' madwaru, is-super powers, ir-rejiet ta' madwaru, u t-tielet dnub kien l-inġustizja soċjali. Iġifieri beda jagħmel inġustizja ma nisfoqra, ma nisfil-bżonn, ma kienx rett il-mod kif kien qed jisma' s-soċjetà tiegħu stess. Dawn huma tliet nubiet li l-mulej kien qiegħed jibgħat profeti. Għandna l-Ġeremija, l-Ezekiel u l-Iżajja mhu speċjali, ma mhux biss hemm oħrajn Amos, hemm profeti oħrajn. Kien qiegħed jibgħat il-profeti tiegħu biex jiftaħ ħajnin il-poplu. Però l-poplu jibqa' iwebbes rasu. U Alla kien qed jgħidlu jekk min tista' tindem u tikkonverti, jekk min tista' tibdel il-qalb tiegħek u ddur lura lejja, se tiġi fl-inkwiet. U ġi fl-inkwiet għax ma semax, ma mhix bħal San Giuseppe li kien jisma'. U x'kien l-inkwiet illi il-Babilonja li kienet forza politika qawwija dak iż-żmien ħakmet li dan il-poplu Ludi, ferxitu għal 70 sena sħaħ, u dan il-poplu għal 70 sena kien qisu aħna bħalissa. Ma kellux it-tempju fejn jinġabar jitlob. Il-komunità ma setax tinġabar flimkien. Eżistijej. It-tradizzjoni tagħhom tal-fidi tagħhom Nudija bdew jarawha titmermer. Xi moment fej kważi il-twemmin tagħhom kważi spiċċa fix-xejn. U baqa' biss fi grupp żgħir ta' nies ngħidulhom l-għanawin. Sofonija nsibu li Alla jgħid inħalli f'nofsok poplu umli u mċekken. Grupp żgħir li jafda kompletament falla u mhux fl-idol il-folozz, li jafda falla u mhux fil-politiċi ta' żmienu, li jafda falla u jagħti każ il-foqra ta' żmienu. U minn dak il-poplu żgħir Alla jerġa' jibni bil-mod il-mod il-poplu tiegħu billi jagħtih l-ispirtu tiegħu. U wara 70 sena mifrux jerġa' jġibu fl-imkien ikun grupp żgħir ta' nies mhux ħafna, però li matul dawn is-70 sena qalbhom ġiet mibdula, twildu mill-ġdid. Nagħtikom qalb ġdida, inqiegħed ġo fikom ruħ ġdida. Eżistijej. Eżekiel qabilhom dawn ma jara wiet minn li għada mejjet li Alla jerġa' jqajmu. Araw minn dan iż-żmien ibes, u kien ibes, aħna li qed ngħixu bħalissa l-pandemija jixbaħ xi ftit, mhux ħafna ta', ma xi ftit jixbaħ. Din is-sens li ma nisawx ikunu flimkien il-bogħod mit-tempju mil-liturġija tagħna, eċetera, komunità sparpaljata. Fejn hu Alla f'dan kollu kellhom ħafna mistoqsijiet uħud minnhom? Imma minn dan iż-żmien Alla jerġa' jaħloq il-bniedem il-ġdid, il-poplu l-ġdid. Mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. Alla kellu bżonn jgħaddil dal-poplu biex jisaffih. Maħbub intijej. Min jaf jekk dan iż-żmien aħna wkoll għandniġ bżonn ngħaddu minn din it-tisfija profonda. U nafdaw il-mulej illi bħal meta tabib serġin jagħtik l-lopju biex joperak. Meta toħroġ mill-operazzjoni dbirek il-loppju li ħadd. Xi drabi l-mulej hemm bżonn jilloppjana bħal anke bħala knisja u komunità jgħaddina minn din ir-raqda minn dan il-lejl biex jagħmel operazzjoni profonda fina bħal meta Eva biex ħalaqha Adam poġġu rieqet eżistijej. U minnu waqt li huwa rieqet ġiet maħluqa Eva,
matul dan il-lejl il-mulej kunet joħloq realtà ġdida, u għalhekk għandna nafdawh. Aħna m'aħniex naraw Adam il-leva ma rajx qabel ma qam ir-raqda. Aħna ma nafux il-mulej x'qed jagħmel u x'jrid jagħmel anke b'dawn iċ-ċirkostanzi. Għaliex il-mulej li jmexxi l-istorja kollox. Nixxi nipproponilkom però x'jista' il-mulej jkun qed jagħmel, minn xiex jista' jkun nafu minn xiex li tifejjaq il-poplu Ludi, mill-idolatrija, l-alleanza politika u l-inġustizza soċjali. Però l-inna fi żmien il-pandemija, jekk nafdawh, minn xiex jista' jkun qed jfejjaq il-bniedem in-nisrani stess. Jista' jkun eżisti li qed jfejjaq il-bniedem il-mulej minn illużjoni li għandha xi ħtiet differenti. Din il-pandemija tista' tkun toħroġna minn illużjoni, pereżempju l-illużjoni li jiena nista' kollox. Ħafna min-nies illum ħossuhom hekk omnipotenti jistgħu kollox. F'daqqa waħda rrealizzajna kemm aħna vulnerabbli, kemm aħna l-kol għall-mert, kemm aħna faċilment f'sekonda nimerdu nitilqu. Anke minn kien jaħseb li ktar kien b'saħħtu f'daqqa waħda rrealizza il-ħajja kemm hija vulnerabbli. Jiġifieri aħna mċerti nies ngħidulhom li huma vulnerabbli għax huma morda aktar jew ċerta età, però fil-verità aħna l-kol vulnerabbli minn dan l-aspett. Il-ħajja fiha nfisha hija vulnerabbli ħafna. Pandemija toħroġna mill-illużjoni li aħna nistgħu kollox. Il-pandemija toħroġna mill-illużjoni il-mulej jista' jużaha biex jifejjaqna mis-sens tal-indifferenza li donnu jiena waħdi u ma jinteressanix mill-oħrajn. Issa qed nirrealizzaw kemm aħna connected ma' xurxin, ħadd minna ma jisti jiġi jaqa' jqum minn ħadd ieħor. SSTA. Proprju jekk inħallu l-mulej jużat il-pandemija jista' jfejjaqna minn din l-indifferenza sfrenata li xi drabi konna tħanna fiha fid-dinja tal-lum. L-istess l-illużjoni li jiena nista' nagħmel irrid. F'daqqa waħda qed nirrealizzaw li man ma tistax tagħmel trid qalbi inti tittilbes il-maskra. Trid tiżomm id-distanza soċjali. Ma tistax tagħmel trid għax jekk tagħmel trid ħanerqu aħna miegħek. Immaġinaw dan l-eżempju, kieku għandek dajsa u xi ħadd jibda jtaqqab taħt is-siġġu fejn qiegħed bil-qiegħda u fid-dajsa. U inti tgħidlu x'qed tagħmel hemm, qed tagħmel toqba u deħel l-ilma. U jgħidlek tindaħalx, mhux taħt is-siġġu tiegħek qed nagħmilha. X'tgħidlu? Jekk tara jien se nagħlqu miegħek. Għax il-kol qed jibdi d-dajsa. Issa qed nirrealizzaw permezz tal-pandemija. Li konnet nirraġunaw illi kulħadd jirraġuna kif irid hu, ma nistgħux nibqgħu mixjin hekk. Dan iż-żmien jista' jkun żmien ta' grazzja li xi drabi hu qawwi biex infiqu radikalment fis-soċjetà tagħna u fil-qalb tagħna minn dawn l-affarijiet. L-illużjoni oħra, pereżempju, li aħna kapaċi nikkontrollaw kollox. Konna tħanna f'mentalità li x'issa avvanzajna teknoloġikament, il-kontroll mhux f'idejna alla f'idej il-bniedem, nikkontrollaw kollox aħna. Eżisti jgħid. Qed nirrealizzaw li fil-verità ma du tiffiex li biex tikkontrolla kollox. Ma ħniex qed nikkontrollaw kollox. Il-pandemija kontrollatna hi. L-illużjoni li l-flus huma kollox. Għandek kemm għandek flus, int kemm int fqir, kil-virus imissek, l-istess ħaġa. Mhux ka jgħidlek għax int għandek il-flus ma għandix fuqek, jew m'għandux effetti fuqek. Flus mhux kollox. Skoprejna l-importanza tas-saħħa, kemm importanti li għandek kemm għandek flus. Dej is-saħħa huma xejn u li s-saħħa mhix biss dik fiżika. Hija s-saħħa emozzjonali, s-saħħa intellettwali, s-saħħa spiritwali tagħna eżisti jgħid. U allura importanti li matul dan il-mument aħna biex nafdaw il-mulej f'ħajjitna u nemnu li Alla huwa qawwi u tajjeb u għalhekk jien għandi nafdah, x'għandna nagħmlu? U waqt li nistennew il-fejqan u l-ħelsien minn dan il-virus, għax Alla huwa qawwi u jfejjaq bil-mirakli, bil-fejqan tiegħu u bil-mediċina u bix-xjenza u bl-intelligenza li hu stess jagħti l-bniedem, u mill-ħxejjex tal-art il-mediċini, dak li kollu li għat il-bniedem, eżisti jgħi. U waqt li nistennew il-ħelsien u l-fejqan, irridu nemnu wkoll li Alla mill-ħażin joħroġ it-tajjeb, li minn dan iż-żmien ilbes
jista' joħroġ ħafna ġid. Nennu li jgħid San Pawl, alla ma dawk li jħobbuh f'kollox jaħdem id fit magħhom għal ġid tagħhom. Xi drabi Jesus tiegħi din il-fiduċja tibda tiġi mmermra. Tiftakru meta Lazzru marat. Marta u Marija l-Ġesu jgħidulu dak li inti tħobb marit. Ġesu x'jagħmel? Ma jmurx. Wara li jmut, imur. Imma l-Vanġelista jgħidilna serattant, Ġesu kien iħobbhom il-Marta, l-Marija u l-Lazzru. Dawna meta talbu, iċ-ċirkustanzi marru mill-ħażin għall-għara. Meta talbu kien marit, wara li talbu Lazzru jmut. U Ġesu jafu ma jagħmel xejn. Imma l-ewwel ħaġa li jagħmel l-Evanġelista huwa li jafferma li Ġesu kien iħobb il-Marija, il-Marta u l-Lazzru tlieta li huma kemm il dak li miet kien iħobbu u kemm il dawk li talbu u donnu alla ma semax it-talba tagħhom ukoll kien iħobbhom. U allura l-fiduċja tagħna falla bħalma twilidna mill-ġdid mill-imħabba tal-Alla lejna nibqgħu nafdawh daqskemm anke fiċ-ċirkustanzi jibsa bħal Marta u Marija u bħal Lazzru. Nibqgħu nemmnu li l-mulej jħobbna anke meta ċ-ċirkostanzi jmorru mill-ħażin għall-għar. U f'dik iċ-ċirkostanza naraw illi l-mulej minn dik il-mod se joħroġ il-ħajja il-qawmien tal-Lazzru eżisti jgħid. Anke k'aħna forsi uħud minnkom esperjenzajtu mod frott il-pandemija xi ħadd miet bil-coronavirus. Jien esperjenzajt aħbib tiegħi l-Italja illi mietu bqajt ixxukjat assolutament, jiġifieri ħasditni mill-qrib ta' xi ħadd li naf konna qed nippritkaw flimkien. U ftit wara niskopri l-limit bil-Covid u tinħasat meta toltok mill-ġenb. Minnoq toltok direttament. Imma meta tħalt f'din il-kelma tal-Lazzru. L-affarijiet mill-ħażin għall-għar imma l-Vanġilu jibqa' jafferma li maħabba tagħha eżisti jgħid għax nemmen fi Kristu ngħidilkom anke fil-mument tal-mewt. Huma x'inhuma li ngħaddu minnu fil-qalb tagħna. Aħna l-insara nibqgħu nemmnu fl-imħabba tagħha lejna. Jekk aħna mhux ħanamlu l-passaġġ li nissuperaw il-biża tal-mewt bil-fiduċja falla, bib tiegħi ħadd ma jħu għalih, għadna ma fimniex il-Kristjaneżmu. Għadna ma fimniex il-Kristjaneżmu. Għax proprju Kristjaneżmu għal passaġġ fi Kristu mill-mewt għall-ħajja, dini għall-mamudija dan il-viġili tal-għid lajk li aħna ħniċċelebraw. Jekk għadna nixu fil-biża tal-mewt, għadna ma qawmniex mill-mewt. Marxu xtajniex mill-ġdid fi Kristu. Eżisti jgħid. Issa hija mixja, ma jimpurtax, hija mixja tieħu żmien li għandha tieħu, però importanti nafu x'inhu l-qalba. Anke f'dan iż-żmien. Irridu nagħmlu dan il-passaġġ mill-biża għall-fiduċja. Issa din il-fiduċja kif nimmanifestawha, kif nuruha fil-ħajja tagħna bħala ansara. Unek għajdħol San Giuseppe. L-ewwel ħaġa San Giuseppe naraw il-fiduċja tiegħu falla jurija fl-ubbidjenza. San Giuseppe meta Alla kien ikellmu permezz tal-Angelos, il-messaġġier fil-ħolm, l-Anġlu, Giuseppe kif joħroġ mill-ħolma jagħmel dak li Alla jgħidlu. Ċe il-fiduċja tiegħu falla, anke f'mumenti jibsa, kien jurija fl-ubbidjenza. Tafu għal-ġrajja, ma semawa f'Matteo. Meta telqu il-Maġi, der anġlu tal-mulej f'kol ma' Giuseppe u għallu u humijek it-tifel l-ommu waħra plejn Eġittu. Ibqa hemm sa ma ngħidlek jien, għax irredi se jfittex it-tifel biex joqtlu. Giuseppe qam ħammija it-tifel l-ommu bil-lejl u telaq lejn Eġittu u baqa' hemmhekk sa l-mur ta' Erodi. San Giuseppe! Li liet se taqallu l-Alla, hija wara li aċċettajt għall-Marija, wara aċċettajt dan it-tifel, issa ħajoqtluh. Asħa l-kedda li ħadd. U issa bil-lejl ġejt idirli biex nitlaq, ma stajx tajt nitlaq bar fil-ħodu, ma kissirt lix il-lejl, ma Giuseppe jqumu jobdi bil-lejl. Dan il-lejl eżisti li tkellimna fuqu matul din il-ġimgħa diversi drabi. Anke f'dan iż-żmien tal-lejl tal-pandemija, aħna rridu nibqgħu nobdu l-Alla. Kemm nies nibqgħu noġbu l-Alla, kemm nies fil-Vanġelu fl-iljieli jobdow l-Alla. Però mhux biss iljieli ta' billejl bil-lejl bħala ħin. Pereżempju fit-tieġ ta' kana l-waiters jobdu lil Ġesu fil-lejl
ta' nuqqas ta' nbit, nuqqas ta' ferħ, nuqqas ta' ċelebrazzjoni. Imlow il-ġarar bil-ilma u jobduħ. Għandna l-Pietru li jimxi fuq l-ilma bil-lejl fil-maltemp. Il-lejl fil-maltemp jimxi fuq l-ilma għaliex għax ġisu għallu għija, jobdiħ. Għax jobdi jimxi fuq l-ilma, SSTA. Għandna l-Pietru li wara jagħmel lejl jistat u ma jaqbadx ħut, għax ġesu jgħidlu itfa x-xibka n-naħa l-oħra u Pietru jobdiħ wara lejla għal-xejn, Pietru jaqbad ħafna ħut. Hija din l-ubbidjenza li se toħroġna rebbieħa matul il-lejl, SSTA, anke f'dan iż-żmien tal-pandemija, li nibqgħu nobdu l-kelma tal-Alla. Il-bira ħrajna l-bżonn nitolbu biha u nissimgħuha, illum nobdu għax nafdawh. U hemm kelma. Hemm ħafna kliem fil-Vanġelu li l-mulej sejħinna biex nobduh li huwa l-ġittana. Però hemm waħda partikolari nixtieq naqsamha magħkom kienet ħafna f'qalbi dal-għodina u nitlob għalikom. Li hija l-kelma meta Ġesu qalilna biex naħfru. Kelma li tista' tiġina fl-iljieli tal-weġat. Kelma Għatmultu għek, jek t-welittu mil-ġdijt, jek għatiċelebraw lajt, kif tistgħu tibqgħu fil-firda, fil-mewt tal-firda fil-familja. Kif għatiċelebraw il-Kristu l-xogħol tibqgħu miġġieldin bejnietna, mifrudin fuq il-wirtana, lejra maħbubin tiegħi li tkisser l-aħwa, li tkisser kuġini bejnietom. Nuqqas ta' kliem, kliem li jweġġa. Jekk mhux se naħfru, kif ħa niċċelebraw l-għajt? Kif ħa nagħmlu dal-passaġġ mill-mewt għall-ħajja? Kemm għandna bżonn naħfru fuq ix-xogħol maħbubin tiegħi. Meta jsiru privileġġis ħsiena, meta promotion kien ħaqek u ma tawilikx, meta hemm min iġġabbinak fil-ħajja tiegħek, meta hemm minn gambetti fir-roti, hemm min gideb kontrik biex ma mxejtx il quddiem, hemm min huwa nġust miegħek fil-ħlas li għatik u kif jitrattak. Imma kien tiddixxiplu tal-mulej, għaddi minn din il-mewt għall-ħajja, għejx dan lejl li ħanieħdlu fih, f'din id-dalma qobdi l-kelma lill-mulej qed jagħtina, il-frott ta' raħwara. Meta Ġesu qallu l-Pietru tfa' x-xibka għandna l-oħra qabad il-ħut, ma qabadx il-ħut qabel ma tifa' x-xibka. L-ilma ma sarx inbit qabel ma mlew l-ilma, qabel ma nagħmlu l-parti tagħna SSTA, Alla ma jagħmilx il-miraklu tiegħu. Għax Alla jaħdem magħna u mhux mingħajrna.
santu wissin jiejdak li ħajrek ma najrek ma jisalvakx min ħajrek. Imma din għamlu għal kollox, mux bis salvazzjoni ta' ruħna. Alla ma jagħmel xejn minn għarna eżisti, din hija d-dinja ta' tagħna. Għandna bżonn li naħfru fil-komunità Nisranija tal-Knisja. Kemm għandhom eżisti bil-firda, bil-pika fil-Knisja stess, għad-disin kontra għad-disin, Madonna kontra Madonna, Madonna kontra San Giuseppe, parroċċa kontra ħara, każin kontra ieħor. Din mhijiex irrida tagħna għall-Knisja tiegħu eżisti. Ma nistawx niċċelebraw l-Għid, ma nistawx niċċelebraw l-Ewkaristija, aħjar ma niċċelebraw xejn jekk inkunu hekk, għax nagħmlu farsa, parodija mill-fidi tagħna. Nagħmlu l-ikbar insult, l-ikbar dawa fil-Knisja xi trabi bil-barka tal-Knisja stess. Min jiffomenta dawn l-affarijiet fil-Knisja. Għandna bżonn eżisti jgħid maħfra fil-Knisja, anke quddiem żballi tas-saċerdoti. Edda quddiem żballi ta' nies tal-Knisja. Fil-Knisja rridu naħfru, msejħin għal-maħfra. Il-Knisja magħmula minn nies mdinbinu qaddisin fl-istess ħin. U għandna bżonn nikbru nagħmlu dan il-passaġġ tal-maħfra kif nagħmluh fil-familja tagħna u nagħmluh fil-familja spiritwali tagħna. Però għandna bżonn anke l-maħfra eżisti jgħid. Anka fit-tlam għax ma nifhimx għalfejn għandi naħfer. Anka fis-soċjetà tagħna. Il-maħfra eżisti jgħid. Minn weġġat politiċi li qed minnha jibqgħu jġorru jew ndew biex insiku l-xulxin u nweġġu l-xulxin jew nittimbraw il-xulxin skont il-kulur politiku tagħna. Ma nistgħux għal ansar eżisti jgħid. Inġorru firdiet u nuqqas ta' maħfra. Irridu nagħmlu dan il-passaġġ mill-mewt tal-ħajja qed ninsara. Ħmira tas-soċjetà, mhux inkomplu nnawru s-soċjetà. Dak u n-nisran li twelet mill-ġdid li huwa meħlus minn dak kollu li kisru, meħlus minn dawn il-firdiet, meħlus minn ikun kompliċi magħhom. Imma jekk twelit mill-ġdid bil-qawwa tal-Ispirtu Sant u tgħix fi Kristu rxoxt, int ma tistax tiffomenta dan. Int tkun bħal Ġesu li fejja għax il-bniedem il-ġdid bil-qawwa tal-Ispirtu. Ġesu għalilna tpoġġi jdejkom fuq il-morda u dawn ifiqu u mhux nagħmlu bil-maqlub. Fuq inkunu strumenti ta' fejqan fis-soċjetà, ikunu strumenti ta' pika, ta' ġlieta minn waħħal f'xulxin. Il-komunità Nisranija hija komunità li hija rikonċiljata fi anfisha u li tirrikonċilja taqgħad flimkien is-soċjetà ta' madwarha. Nagħmilkom dan f'isem Ġesu Kristu dal-appell mhux f'ismi eżisti jgħid. Nifhem li l-maħfra hija proċess. Il-maħfra ma tiġix f'daqqa għax inġorru weġat fil-qalb tagħna. Però ftakar, ma trix tfiq biex taħfer, trid taħfer biex tfiq. Għax xi drabi nagħmlu dan l-iżball, infiq li nkun okej, irrealizza li ħa tkun okej meta taħfer. Il-maħfra hija deċiżjoni u mhux emozzjoni. Jekk tistenna li tħoss li għandek taħfer, intom tasbunu Ġesu fuq is-sarib kellu xi ħadd biex jaħfer li kitbatija kollha. Il-bniedem imwieled mill-ġdid, mill-ilma mill-ispirtu ma jimxix skont l-emozzjoni, jimxi skont id-deċiżjoni, skont il-kelma u lej għax qed tgħid int hawn l-ubbidjenza bħal Giuseppe nqum bil-lejl u nitlaq inċaqlaq posti. Hekk jipproteġi ruħu minn Satana Giuseppe, iċaqlaq postu. Jitlaq minn post tal-ieħor. Aħna biex naħfru din ċaqalqu postna. Milli ngħix fil-post tal-emozzjonijiet maqful fihom, għalli nċaqlaq posti għal-livell tar-rieda tiegħi, tal-għażla tiegħi, tad-deċiżjoni tiegħi. Il-Kristjaniżmu mhuwiex make-up. Minn skobba l-Kristu iltaqa' miegħu, minn daq li mħabba t'Alla jiċċaqlaq minn ġewwa eżisti jgħid. Jibsa kemm jibsa. Imma jidħol il-punt l-ieħor tal-maħfra li mhix bil-qawwa tagħna, hija bil-qawwa tiegħu. Meta aħna tammitna rċevejna l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Jiġifieri l-mulek ta' Pentekoste ta' fuq x'inhu l-Ispirtu Santu fuqna. Immaġina Ġesu jidhirlek, jaqbad qalbu, ipoġġiha f'idejh, ipoġġiha f'qalbek, jgħidlek murħob bil-qalb tiegħi. Dak hu Pentekoste. San Pawl fir-Rumani jgħid u l-imħabba ta' Alla msewba fi qlubna. Alla jagħtik l-imħabba tiegħu biex tħobbiha. Għaliex nitqarbu, għaliex nirċievu l-Ġesu? Biex immorru nixu bil-qawwa tiegħu, mhux bil-qawwa tagħna.
Meta nitwildu bil-ġdid, il-fiduċja mhijiex fija fil-qawwa tiegħi kemm inkapaċi. Imma Alla xinu kapaċi jagħmel fija u din dina na bżonna din il-maħfra. Għax meta tkun imweġġa ma jkollok x'għad tittaħfer, tiffindika ruħek kollok abtit u tpattija. Dak is-sentiment u man li joħroġ minnha? Li hija n-normal tagħna? Imma jiena mhix biex ħanejx mill-bniedem il-qadim jew mill-bniedem il-ġdid. U allura dan il-mument tgħidlu lej, din imħabtek għal din persuna li jien ma nistax naħfirlu, ma nistax naħfirla. Qobdi l-kelma ta' Ġesù fit-tlam li jdinna itolbu għal min jippersegwitakom, birku l min jisħedkom, birku bil-barka tagħkom jgħid San Pawl. L-aħjar mod li taħfir li tibda titlob għal persuna li weġġatek. Hemm min jgħidlek, imma x'nieħu billi naħfir, Fader, ma jitbidlux. Int ma taħfirx biex jitbidlu, imma biex titbiddel int. Esistijaj. U li taħfer ma jfissirx tħallihom jagħmlu bik li jrid. Xi drabi taħfer u tipproteġi ruħek, mod speċjali minn persuna li abbużiva fiż-żwieġ, fil-familja, fil-komunità, fil-knisja, trid tipproteġi ruħek. Ma jfissirx li ma tkunx ħfirt għax tipproteġi ruħek. Ġesù, meta San Giuseppe qallu qum bil-lejl ukoll Ġesù u l-Marija lejl Eġittu, x'għamel l-Anġlu? Qallu proteġi ruħek minn Erodi. Ma qallux aħfirilhom u għafem. Proteġi ruħek itlaq. Ġesù kien hemm mumenti li proteġa ruħu telaq. Li naħfer u nipproteġi ruħi bu mhix kontra xulxin, eżistijaj. U fl-aħħar x'tieħu meta taħfer? Tieħu l-paċi f'qalbek. Mhux ħassib paċi fil-qalb, eżistijaj. Jekk aħna ma naħfrux. Imma nistgħu nagħmlu dan il-proċess u jaħdlu f'din il-maħfra billi nobdu il-kelma tagħha. U mhux nobdu il-vuċi tal-vendetta, tal-pattija, tal-bika li jħut minna sfortunatament ħajmutu fija u allura qatma u xi ħajja ġdida x'ħajmutu fil-mewt. Kif mogħdi ħajmutu fil-mewt? Il-mewt ta' qalbhom. Eżistijaj. Mentri aħna rridu nixxuxtaw. Il-fiduċja f'Alla nofru jilu fl-ubidjenza tagħna, fl-iljieli tagħna, nobdu anka il-klimibes li għalina u ebes imma l-mulej jagħmlu fina hu. It-tieni mod kif naraw il-fiduċja fil-mulej nistu nesprimuha apparti l-ubidjenza, San Giuseppe insibuha fis-skiet. San Giuseppe nafu li huwa persuna sikta. Tal-Madonna għandna ftit kliem imma ta' Giuseppe m'għandna xejn eżistijaj. U skit ta' San Giuseppe iridu ninterpretawh bħala espressjoni ta' fiduċja f'Alla. Iżajja jgħidilna fil-kwietu l-fiduċja qiegħda l-qawwa tagħkom. Il-qawwa ta' Giuseppe proprju qiegħda fis-silenzju marbut mal-fiduċja tiegħu f'Alla li jqum bil-lejlu jaġixxi. U dan il-kwiet fl-Ebrajk hawnhekk huwa xaqat li tfisser paċi, ma tkunx imqalleb minn ġewwa, kalm. Għax il-persuna li mhijiex hekk tpaċpaċ ħafna. Imma min huwa kalm minn ġewwa, b'ċerta paċi u tranquillità, minn barra huwa siket. Ħafna storbju tal-klien ħireġ minn persuna li ma jixtiex ma' Alla f'qalba, imma qed tgħix mal-weġat, mar-rabja u mal-affarijiet kollha li hemm eżistijaj. San Giuseppe iskit tiegħu jindika l-istat ta' qalbu. Iskit tiegħu jindika din il-paċi, din ix-xalom, din ix-xaqat li kellu fil-qalb tiegħu eżistijaj. Isimgħu Psalm 131 xi jgħidilna: imma żammejt ruħi fis-skiet u l-mistrieħ bħal darbija f'oġġ r-romma. Bħal darbija miftuma kif ruħi ġewwa fija, tama żre fil-mulej minn issa għal dejjem. It-tama fil-mulej hija l-fiduċja tat-tarbija f'oġġ r-romma. Ġesù għallilna siru tfal ċkejknin. Edna li espressjoni oħra tfisser twilet mill-ġdid. It-tfal ċkejknin ma tantx jobdu, però jafdaw. Eżistijaj. U forsi aħna qed ikunu tfal il-fiduċja irdu nesprimuha fis-silenzju. Fis-skiet. Nagħmel li għandi nagħmel mingħajr ħafna storbju. Il-Papa Benedittus XVI fl-enċiklika tiegħu Deus Caritas Est għallu mħabba għandu espressjoni tantu l-qotnijin jgħidlek: in-nisran jaf meta jkun il-waqt li jitkellem dwar Alla u meta jkun aħjar li ma jgħid xejn u jħalli l-imħabba titkellem hi. Jekk nista' nibdilha ftit lill-Papa b'umiltà,
Issa ngħid, in-nisrani jaf meta għandu jitkellem dwar Alla u meta jkun aħjar li ma jgħid xejn u jħalli s-silenzju jitkellmu. M'għandna bżonn niżisti jgħid. Anka quddiem min xi drabi jipprova jipprovokak biex taf dan l-Alla, fejn hu Alla tiegħek? Skot. Mhux għax m'għandekx risposta. Imma li xi skiet huwa fiduċja kbira. San Grigor Nazianzenu kien jgħid l-iskiet huwa innu ta' tifħir lill-Alla. U hekk naraw it-tielet mod issa, kif fil-kelma tal-Alla nesprimu l-fiduċja tagħna f'Alla permezz tat-tifħir lill-Alla. Li anka matul dan iż-żmien tal-pandemija nobdu l-kelma tiegħu anke meta jibsa, inkunu fis-skiet fil-preżenza tiegħu, it-tielet il-fiduċja li manifestawha fit-tifħir lill-Alla. U biex nurikom iż-żbuħija ta' din il-fiduċja f'Alla fit-tifħir lill-Alla, nixtieqlkom ma' San Pawl u Sila fl-Atti meta kienu arrestati tagħhom xeba fil-ħabs araw x'jiġri. Il-folla qamet kontra tagħhom, il-folla kontrihom. Il-maġistrati ċartulhom wejjiġhom, maġistrati kontrihom. U ordnaw li jsawtuhom bil-bsaten, mela msawtin. U wara li tagħhom xeba sewwa, ir-raba ħaġa kontrihom, tefahom il-ħabs, inħames ħaġa. U ta' ordni lill-assis biex jaħarishom tajjeb. Kif irċieva dan l-ordni bħal din, l-assis tefahom il-ħabs il-ġewwa nett. Seba. U qafilhom saqajhom fiċ-ċieb, tminja kontrihom, tal-injam. Ċirkustanza kollox kontra. Għall-ħabta ta' nofs il-lejl ġie lejl ieħor. Pawlu Sila bdew jidaw, le ma jgħidx il-kelma tal-Alla, l-atti ma jgħidx, ma jgħidx bdew jidaw. Bdew jitolbu u jfaħru lill-Alla bl-inniet. U l-ħabsin jisimawhom. F'daqqa waħda sar terremot kbir li s-sissin tal-ħabs teżżu. Minnu fih il-bibin kollha nfettħu beraħ u nħalli rbita kulħadd. Hawnhekk għandna sitwazzjoni jeżisti f'dan in-nofs il-lejl għajjenin imkissrin b'dak kollox kontra tagħhom. F'dan il-mument jibdew faħru lill-Alla. U l-mulej jagħmel miraklu kbir b'risposta għat-tifjir tagħhom. L-ikbar miraklu li ma jsirux għax nitolbu l-mulej biex jagħmilhom, jew għax nagħmlu xi wieda, imma jagħmilhom b'risposta għat-tifħir tagħna. Meta aħna nfaħruh eżisti jgħid matul dan iż-żmien. Qegħdin infaħru lill-Alla fil-pandemija. Min jaf dan l-Alla jfaħru? Il-maqlub tat-tifħir fil-bibja huwa l-gar. Il-bniedem il-qadim igor. Il-bniedem li twieled ġdid ifaħħar lill-Alla. U meta jfaħru? Meta kollox imur ħażin. Mhux meta kollox tajjeb. Int fejn qiegħed dan kollu? Ir-raba' mod kif nesprimu l-fiduċja tagħna f'Alla fil-bibja eżisti jgħid. Hija dik li ngħidula il-lamentazzjoni. Meta it-tbatija tagħna nesprimuha ħanida f'sens ta' gar, imma mhux gar b'kundanna fuq Alla. Id-differenza bejn il-gar u l-lamentazzjoni hija din. Il-gar warajh hemm ġudizzju kontra Alla, il-lamentazzjoni warajh hemm fiduċja f'Alla għaliex nemmen fiku nafdak. Kim seddum tħallina hekk? Naf li ħatamilha u ħatamilha! Imma meta ħatamilha mulej? Dak huwa talb leġittimu ta' nisrani eżisti jgħid. U min jitlob il-bibja ma jiddejjax jitlob dan il-mod anke f'dan iż-żmien. Ħan semmalkom ftit minn dan it-talb. Mulej isma' t-talba tiegħi, ħata sal għandek l-ajta tiegħi, taħbix wiċċek minni f'jum id-dwejja, ressa widintek lejja, meta nsejjaħlek fittex weġibni. Mulej għal dejjem se tinsini, kien semdum taħbit wiċċek minni, kien semdum b'qalbi t-taqta bl-imrar kull jum f'qalbi, kien sejdum jintrefa l-għaddu fuqi. Henna lija mulej, għalix inħossni mifni, fejjaqni mulej, għalix għadmi nfarrak, ruħi mħawda l-axħar mulej, kien semdum ma tismani. Infnejt bitnejt tiegħi, kullej nibki fuq friċi. Bidmuħ inxarrab sotti, għajnija bil-biki tarqu unfnew minħabba l-edewa tiegħi. Nintolbu hekk anke Ġesù tal-apek. Meta fuq is-salib qallu Alla tiegħi, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni.
U l-lud dak il-ħin do jattakkaw il-ġesu għalulu u jafda falla għaje il-su jekk iħobbu. Ija l-axħar tentazzjoni ta' ġesu jaddi minna. U jafda falla għaje il-su jekk iħobbu. Ara, jekk ma taftax l-għalla għandak id-dubju għalla jħobbok xu ġesu kif jelliba din, missir nerħi ruħi fidej. Kill-lamentazzjoni ta' ġesu għalla ti għalix tlaqtni miex kundanna fuq għalla. Imma hija fiduċja f'Alla, missier nerħi ruħi fidejk. Min jitlob bil-Bibja jitlob hekk ukoll eżisti jgħid. Meta nitolbu t-talb ta' santi m'għandi xejn kontrih, imma anta qatt b'xi salb ta' dan it-talb li għadni kif tlabt issa jien, dan huwa talb meħud mis-skrib tas-salmi eżisti jgħid u miktib tal-lamentazzjonijiet. Li nitolbu b'dal mod m'hemm xejn ħażin. Imbagħad l-aħħar mod u naraq bih kif aħna nesprimu l-fiduċja tagħna f'Alla eżisti jgħid. Huwa billi meta aħna fil-bżonn, meta aħna fil-bżonn, nibqgħu nħobbu l-oħrajn. M'għandix ħafna ħin biex nidħol fiha xi ħin qed jara. Imma tiftakru dik il-ġrajja meta kien hemm waħda armla li tkun ħdejt teżor fit-tempju u titfal ftit li kellha u l-Vanġel jgħid tefed kull ma kellha biex tgħix? Dak it-teżor, il-flus li kienu jintefgħu hemmhekk kienu jitqasmu għall-fuqra. U wieqiera qed tagħti hemmhekk dak kollu li kellha biex tgħix wara kif kienet ħa tgħix? Dak kien għatta fiduċja. F'Alla li se joħsibha hu l-Testament il-qadim jgħidilna li joħsib ir-romol. U jiena nixtieq nara billi nħeġġiġkom eżisti li matul din il-pandemija. U x'inhu l-bżonn tagħna? Ejjew ma ninqaflux fina anfusna imma nibqgħu ninfittħu għall-oħrajn, nibqgħu ngħinu lill-oħrajn bil-mod li jista' jkollna f'idejna. L-imħabba tilkom fil-Bibja, mhux speċjali f'San Pawlu Galatinija, erfu t-tabija ta' xurxin u hekk tkunu qegħdin tħarsu l-liġi ta' Kristu, l-liġi tal-imħabba. Kemm għandna bżonn niskopru li nħobbu l-xurxin f'dan il-mument billi nerfgħu it-tabija ta' xurxin. Darba kien hemm epidemija bejn is-Senatu 5-0 jidula l-epidemija ta' San Ċipriano li nferxet f'xi aspetti tal-Imperu Ruman, illi kien iddamet 20 sena. U kienu n-nies imutu madwar 5,000 persuna kuljum. Is-sintomi kienu dejjarea, ramettar, id-deni, kienu jittarxu, jisiru omja, jiparalizzaw ruhom u dem fil-griżem u fl-għajnejn. U l-insara f'din l-epidemija tgħid kemenu lill-oħrajn. Uħud minnhom mardu bl-istess marda u bietu. U Dionisju li kien l-isqof tal-Alessandria flajt tal-260 jgħidilhom li dan huwa l-martirju, il-martirju tal-imħabba. Eżisti, mhux għax joqtluna, imma li xtati ħajtek tgħin il-minijiet tibgħati f'dan il-mument. Aħna eżisti matul sena u fuqhom issa fil-pandemija. Qegħdin nesperjenzaw dik li jidula l-pandemic fatigue lejja. U għandna bżonn eżisti li f'din lejja nuru aktar imħabba u ma nejjux il-ħobbu. Għanna bżonn iktar nitolbu, nduru lejn Alla, jtina l-qawwa tiegħu eżisti jgħid. Għanna bżonn nagħtu attenzjoni lill-anzjani biex ma jħossuhomx waħedhom. Il min għandu nuqqas ta' saħħa mentali li bħalissa jista' jbagħti iktar. Il min ibati mill-vjolenza domestika, il min għandu problemi finanzjari eżisti jgħid. Ngħinu lill-xurxin anke billi ma nitkellmux biss dwar il-pandemija. Sikuntant l-Anġelus ta' Rossinar fl-oksar l-Anġelus sar tliet affarijiet. Kem sabu, kem mitu, kem fiqu. Dawn huma tlieta l-ġodda flok it-tlieta f'Marjetta tal-Anġelus eżisti jgħid. Għandna bżonn kliem ta' inkoraġġiment. Għandna bżonn ħdu paċenzja bil-karattri ta' xulxin meta qed ninqaflu xulxin f'darna. Għandna bżonn inġibu l-fer, inġibu ċajt, inġibu t-bissima, inġibu s-sorpriża, inġibu ftit inkejja tajba. Għandna bżonn inħobbu billi nħolqu dan iż-żmien memorja sabiħa li meta noħorġu minn dan iż-żmien għandna affarijiet sbieħ x'nirrakkontaw. U mhux biss affarijiet koroħ. Il-bniedem li twilet mill-ġdid u esperjenza li mħabba t'Alla ma jistax ma jħobx anke f'dan il-mument u għalhekk inħeġġiġkom eżisti jgħid. Il-frott konkret ta' twilet il-ġdid tal-mamudija tal-għajt anke f'dan il-lejl tal-pandemija u li nħobbu kif Alla ħabna. U nħallikom b'kelma qawwija minn San Ġwann fl-ewwel ittra tiegħu meta jgħidilna Alla hu mħabba. U min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla fih. U l-imħabba ssir sħiħa fina, meta aħna nqawwu qalbna l-jum il-ħaq. Assa ħansitra f'din id-dinja
aħna sirna bħalu da kollu jettilkom muwiex għal wara l-mewt, għalissa f'din id-dinja aħna sirna bħalu fl-imħabba m'hemmx biża ejjew nelbu l-biżeż. Ngħaddu issa r-roħna ta' xi ġurnata ma' radju leħen il-qala għallum il-ġimgħa 12 ta' Marzu tas-sena 2021. San Giuseppe, messer l-aktar maħbub tagħna. Aħna nqiegħdu lir-roħa ħżiża ta' ċetta magro taħt il-protezzjoni tiegħek għaldejjem. Bl-interċezzjoni tiegħek u raġel ġuż ta' Marja Santissima, idħol għal ruħ ta' ċetta magro u wassal lir-roħa quddiem Alla l-Oli. Qatt hija omu lej il-mistrieħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddi fuqha tistrieħ fi slim. Hekk ikun. Sem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Mulejja nadura u nħobbu qalbi kollha.